Inawgurata l-asta tal-Pulizija Temporanja f'Marsa Scala. Din kienet inawgurata minn Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija li fisser kif din hija prova oħra tal-impenn tal-Gvern għas-sigurtà fil-pajjiż. Attrezzata b'dak kollu meħtieġ biex tkun żgurata l-ordni fil-lokalità, din l-asta mobbli se tibqa' fil-post sakemm jinstab post aħjar. Fil-waqt li fakkar li nfetħu żewġ ċases ġodda, waħda fis-Swieqi u l-oħra fi Gwardamanġa, il-Ministru Mallija ħabbar li se jkun hemm assa oħra mobbli ġewwa Paċeville. Huwa qal li permezz ta' dawn l-assess iċ-ċittadin se jkun jista' jserraħ aktar rasu mis-sigurtà fil-lokalità tiegħu. Mallija ħabbar ukoll li l-Pulizija tad-Distretti dalwaqt se jkollhom muturi li jaħdmu bl-elettriku li se jkunu hemm għal ħtiġijiet tal-irħula u l-bliet Maltin. Huwa stqarr li fl-aħħar xhur kien hemm tnaqqis fis-serq u l-kriminalità, iżda fl-istess waqt żdiedu reati kontra uffiċjali pubbliċi. Mallija ċaħat rapport li der f'sezzjoni tal-istampa lokali li Rapid Intervention Unit fih dan il-korp tal-Pulizija se tieqaf biex minfloka jerġgħu jitwaqfu il-Mobile Unit u l-SAG. Kontrarju għal dak li jintqal fil-medja, il-Ministru faħħar ix-xogħol li qed isir mir-Rapid Intervention Unit li qed jirnexxielha tkun fuq il-post immedjatament u tagħti servizz utli lir-residenti. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija Ray Zammit flimkien ma' diversi uffiċjali tal-Korp.